Xi qabelkom ħalli Merħba f'Shooter u jekk intkom tixtiequ tikkontribwixxu b'dal programm tistgħu ħalli aħna ninvestigaw il-każijiet tagħkom billi tibgħuhom hawnhekk. Nitkellmu ftit dwar min bħalna għandu karozza elettrika. Iva. Mela, sa s-sena d-dieħla, sa tmiem is-sena d-dieħla, suppost f'Malta ħajkonna fejn iċċarġaw il-karozzi ħafna iktar, ġifieri ħajkun hemm 1572 punt fejn wieħed jista' imur jiċċarġa l-karozza. Aħbar tajba, però xorta waħda għadek isib il-majjali li m'għandhomx karozza elettrika u jipparkjaw fuq daw iċ-chargers. U allura jiena ħossni fid-dmir illi nibatuh. Ma konnu s-sena ħorġu d-ġimgħa. Mem majjalati. Allura hemm il-majjalati li tkun hemm Horni! Jiena Honi! U bħala l-eroj tat-toroq jien ġejt biex norikom il-majjalati li tagħmlu intkom is-sewwieqa. Ħanurikom x'għandi għalikom illum. Nibdew minn dan. Ma tistax tipparkja sakemm mhux biex tniżżel jew jittella xi ħaġa. Imma le, għandek it-tnejn sas-sib kollu tiegħek għalik qiegħda l-kaxxa majjal. Forsi rajt li hemm restricted parking jew sib li no parking for blue cars only. Le, jiena naħseb li testa teorija with flying colors għaddejtu ruħi biex nitpaqpa qiegħed jiena. Illum sirt naf li time travelers vera jeżistu. Marty McFly ġie sentej fil-futur u rama bil-Fiat issa. Mhux sena imma sentej daqshekk ilha wieqfa u mbagħad għax ma tistax issib parking mhux aħjar tmur tħallas il-liċenzja. Imma dawn tant jinħabbu li ddeċiedu jaqsmu kaxxa bejn tnejn ara kemm huma close. Anka l-karozzi jridu jinnamraw, xi ħadd għalilhom sibu kamra u dawn femuh sibu kaxxa. U ma jpaqpu u jien nitpaqpa! Jiena Horni u dak li għandi għalikom din il-ġimgħa. Jekk taraw iktar majjalati fit-toroq u hemm ħafna, ibatuli fuq WhatsApp. Prosit Horni, prosit, u jekk intkom tidu tgħinu lil Horni ibatulna dawk id-dashcam videos jew irrappurtaw billi tibatulna fuq dan il-mail address. Somma, dan mandu kol dan il-WhatsApp għax hu teknoloġiku. Loġiku Horni tal. Prosit il-Horni u prosit il-Malta. Ejwa, tim nazzjonali rnexxielu jirbaħ kontra l-Moldova u issa għandna ċans li nikkwalifikaw minn dal-grupp li jekk min issa jeżbal huwa tieni grupp tal-kategorija D. Insomma, imma ħajinbidel hawn ukoll grazzi għal gowl ta' Sur Teddy Tewma. Qabel ngħidu fl-aħħar tal-mazzita ssib iżbiba. Issa ngħidu fl-aħħar tal-partita issib lit-Tewma! Qed tara u daħlilna każ li battunna intom dwar xi ħajt li huwa mwaqqaf. U aħna l-min nibatu l-intervistatur Raymond. Raymond, fidejk. Illum ninsabu fi triq is-sriedek il-Mosta. Fil-fatt warajja taraw binja abbandonata u wkoll perikoluża. Mija għandi lil Joe Falzon li se nitkellmu miegħu daqsxejn fuq din il-binja u x'qed idejjaqhom fuq din il-binja. Il-binja din antika kollha mermra. Is-sena l-oħra waqgħet biċċa minnha u ġiet perikoluża. Issa jien ġbittelhom l-attenzjoni xi f'Marzu tas-sena l-oħra biex jieħdu ħsieba qed jaqa' kollu. Hawnhekk jipparkaw ħafna karozzi ma' dal-ħajt, barra minn hekk din għalkemm side street isa main road għax jgħaddu b'biżibilju ta' karozzi. Anke nies jimxu hekk jitlaw minn hawnhekk di triq ta' għal taqali jitlaw għal taqali. Ma trix tara l xi ħadd imut nieħdu ħsieb dal-affarijiet law naħdu ħsieb naqx minn qabel la għandna ċansu. Minn hawnhekk qed nitolbu l-awtoritajiet ikkonċernati biex jieħdu ħsieb din il-binja. Ovvjament ma tibqax fi stat ta' abbandun u ma tibqax periklu għal dak li jkun għaddej minn hawnhekk. Minn hawnhekk lura l-linja fl-istudju. Nieħdu ħsiebhom dawn l-affarijiet għax iweġġalna xi ħadd. U grazzi tal-li qed tibatunna dal-ħafna każijiet għaliex aħna qed nwedukom ukoll illi ħansegwhom. Nieħdu gost. U int li int minn ħażabbar. Taf li l-wan ħamel dokudrama
fuq il-waqa ta' dak l-aeroplan fuq għal-Zabbar. Għal-Valkien. Sabiħ, naħseb ikun, u għal-grazzja talla, għat-traġedja li kienet vera mietu ftit nies u weġġaw ftit nies. Setat kienet għare. Kienet it-tieni l-iktar traġedja gravi li ġrat f'Għal-Zabbar, ġrat oħra fit-13 ta' Settembru. X'ġara fit-13 ta' Settembru? Twilet inti. Morru qabel nolliħ, morru, għax mhux hekk ħanispara bil-bażuka. Fajtu, kif fajtu.